Fl-iktar ġurnata impenjattiva fix-xahar ta' Awwissu l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa iktar passiġġieri milli hemm residenti fl-iktar lokalità Maltija b'popolazzjoni kbira, jiġifieri Birkirkara. Dan għax f'jum wieħed kienu ma' 22,900 passiġġier li daħlu f'pajjiżna, rekord assolut li jisboq dak previst mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dan l-ammont kbir ta' passiġġieri kien konsistenti tul ix-xahar kollu. Fil-fatt f'Awwissu waslu f'Malta kważi 599,000 passiġġier. Ammont bla preċedent li kiser kull rekord li qatt irreġistra l-ajruport. Dan l-ammont huwa 2.3% iktar minn Awwissu tas-sena li għaddiet. Jekk wieħed jieħu medja ta' kemm il-passiġġier għadda mill-Ajruport Malti kuljum dan jitla għal 17,300 passiġġier kuljum. Dan it-traffiku qawwi lejn il-Gżejjer Maltin kien riżultat ta' żieda fl-ajruplani li taru lejn pajjiżna fix-xahar ta' Awwissu li fil-maġġoranza assoluta tagħhom taru mimlija passiġġieri. Is-suq Ingliż baqa' l-iktar wieħed b'saħħtu u saħansitra kiber b'3.6%. Żieda ikbar kienet tas-suq Taljan li għalkemm baqa' fit-tieni post kiber b'4.1%. Il-Ġermaniżi, il-Franċiżi u l-Ispanjoli segwew fil-popolarità. Mbagħad hemm pajjiżi bħal Polonja li minħabba destinazzjonijiet ġodda lejn pajjiżna ġew ma' 47% iktar passiġġieri.